mar-residenti, sidien ta' negozji, familji u anzjani. Din kienet ġurnata oħra ta' żjarat qalb in-nies hekk kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla bil-ħidma tiegħu fil-lokalitajiet. Ma' Bernard Grech ħafna tkellmu dwar id-diffikultajiet tagħhom fejn tidħol il-ħajja ta' kuljum, fejn bosta sostnew li bħalissa s-sitwazzjoni mhux waħda feliċi. Oħrajn qalu li f'dawn l-aħħar snin il-kwalità tal-ħajja tagħhom marret lura. Issemma wkoll il-fatt li l-pis tal-għoli tal-ħajja u żied eżorbitanti fil-prezzijiet mhux takkes biss il-ħaddiema u l-familji Maltin, però anke s-sidien ta' negozji varji. Mal-kap tal-Partit Nazzjonalista sidien ta' negozji qasmu l-inkwiet tagħhom fejn sostnew li f'dan l-aħħar żmien il-prezzijiet kellhom jiżdiedu bil-fors minħabba li l-istess prodotti li kienu qegħdin iġibu żdiedu b'mod sostanzjali u sitwazzjoni baqgħet assolutament l-istess. Kien hawn illi Bernard Grech fakkar fil-proposta tal-Partit Nazzjonalista li tingħata għajnuna lill-importaturi, proposta li l-Gvern baqa' jinjora. Fatt interessanti kien ukoll li kważi s-sidien kollha li tkellem magħhom Bernard Grech fil-mellieħa sostnew li t-turisti li qegħdin jiġu mhux qed jonfqu daqshekk flus daqs fi żminijiet passati. Apart il-fatt li bosta Maltin qed iżommu lura minn ċerta kapriċċi għal fatt li ħafna mhux qed ilaħqu mal-ħajja. Is-sidien tan-negozji fuq il-fatt li n-nies m'għandhomx flus fl-idejn fuq il-problema tal-spending power li għandhom in-nies u allura qegħdin ibatu anke ċertu negozji u tkellmu wkoll magħna fuq it-turisti illi għal-inqas dawn l-inħawi qed jgħidulna li t-turisti qed jiġu wkoll mhux qegħdin jonfqu flus daqskemm jixtiequ is-sidien. Ir-residenti tal-mellieħa tkellmu wkoll dwar il-problema tat traffiku li qed titfa' pis kbir fuq is-saħħa mentali tan-nies u pis anke fuq l-istess negozji. Żgur li l-iktar li qegħdin jitkellmu dwar in-nies huwa jkomplejnew fuq it-traffiku mhux biss f'din it-triq li kontinwament f'gata bil-karozzi ma jidher ċar qed jgħidulna n-nies ma ovvja għal kulħadd illi dan il-gvern m'għandux pjan fejn jidħol it-traffiku. F'kummenti li tal-Net News Bernard Grech sostna li l-modell ekonomiku tal-Partit Nazzjonalista huwa bbażat fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità li jfisser ukoll pagi aħjar. Żgura illi kull min irid jaħdem isib pagi ta' kwalità, xogħol ta' kwalità, kundizzjonijiet xierqa u min irid jinvesti jkompli kabbar u jinvesti fin-negozju għaliex ikun hawn min ikun jiflaħ jonfoq u allura jdawwar ir-rota tal-ekonomija. Magħna tgħix aħjar u allura tgħix ukoll aktar komdu. Għal din iż-żjara Bernard Grech kien akkumpanjat mill-wib tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista Robert Kutajjar, mid-deputati Ivan Castillo u Graziella Gallia, mill-kandidati għal membri parlamentari Ewropew Norma Camilleri u David Agius, kif ukoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għal Kunsilli Lokali tal-Mellieħa.